L-akbar qabża storika li għamlet Malta. Qabża li rat lill-gżira fqira u dipendenti mill-Ingliżi għal Repubblika Indipendenti b'ekonomija sostenibbli li setet toffri xogħol lil kulħadd. Dan u aktar se jiġi rrakkontat fit-tieni volum tal-istorja materjalista ta' Malta minn Mark Camilleri tas-sensiela Kodba Soċjalisti A Materialist Revision of Maltese History Between 1919 and 1979. Il-ktieb jagħti dettalji ġodda dwar l-ewwel intop li l-eks Prim Ministru Domingo Mintoff sab ma' wiċċu meta ħal gvern fl-1971. Jingħad kif l-Ingliżi ma ridux jagħtu biżżejjed flus għall-użu ta' Malta bħala bażi militari. Sabiex Mintoff irnexxielu jġib il-flus, għamel negozjati li fihom uża l-pożizzjoni strateġika ta' Malta biex iżid il-valur tal-kera ta' pajjiżna. It-Taljani imbagħad kienu kruċjali biex ikkonvinċew in-NATO biex itellaw is-somma ta' kemm kienu jħallsu lill-gvern sabiex huma wkoll ikollhom bażi hawn Malta. Dan ix in-NATO u l-Ingliżi kienu qed jibżgħu li Mintoff jagħti l-bażi strateġika ta' Malta lill-Unjoni Sovjetika, jiġifieri l-Komunisti jew inkella lil-Libja. Is-Sur Camilleri kiseb din l-informazzjoni mill-Arkivi Nazzjonali tar-Renju Unit f'Londra. Huwa jinnota kif fis-snin 60 5,000 persuna kull sena kienu jemigraw minn pajjiżna minħabba l-faqar. Imbagħad fis-snin 70 malli tela gvern Laburista, il-pajjiż beda jiżviluppa ekonomikament. Ekonomija li tant kemm kibret li f'10 snin il-ħaddiema Maltin bdew jiġu lura mill-Awstralja. Minn gżira dipendenti fuq il-nefqa tal-Ingliżi u minn gżira li kienet għadha fqira u materjalment lura ħafna għal gżira ekonomikament sostenibbli li seta' tipprovdi xogħol kulħadd fejn l-immigrazzjoni ma kienx hemm iżjed bżonna, fejn kien hawn ukoll il-ġustizzja soċjali. Ġifieri l-ktieb huwa prattikament fuq qabża l-ikbar qabża storika li għamel il-pajjiż Malti. Dan il-ktieb se jitnied uffiċjalment il-ġimgħa li ġej f'attività fil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta.